Ftit aktar minn 500 sewwieq li jagħmlu t-test tan-nifs instab li kienu qegħdin isuqu taħt l-effett tal-alkoħol fuq perjodu ta' 4 snin. Dan joħroġ minn preżentazzjoni li saret mill-imħallef Consuelo Scerri Herrera waqt konferenza li trattat is-sewqan taħt l-effett tax-xorb mill-Assoċjazzjoni tal-Assigurazzjoni f'Malta. Miċ-ċifri preżentati joħroġ li fl-2016 saru l-akbar ammont ta' testijiet tan-nifs b'241 test illi 188 minnhom irriżultaw fil-pożittiv. L-imħallef Consuelo Scerri Herrera qalet li l-Pulizija ta' Traffiku jeħtieġu aktar taħriġ biex ikunu jistgħu jwaqfu aktar sewwieqa li jkunu taħt l-effett tax-xorb u jagħmluhom it-test tan-nifs. Qalet li jidher li hemm idea żbaljata dwar l-interpretazzjoni tat-terminu fil-liġi suspett raġonevoli. Skont il-liġi l-Pulizija jistgħu jagħmlu biss it-test tan-nifs jekk ikollhom suspett raġonevoli li s-sewwieq qiegħed isuq fis-sakra. L-imħallef qalet li għalhekk il-bżonn li dan it-terminu jingħata interpretazzjoni aktar wiesa'. Qalet li ta' kuljum isiru eluf ta' inċidenti u għalhekk il-bżonn li jsiru aktar testijiet tan-nifs. Id-direttur maniġerjali tal-Assoċjazzjoni Adrian Gallia tkellem dwar il-politika li nieda l-Gvern is-sena li għaddiet dwar l-alkoħol illi ħarxet il-pieni għal min jinqabad isuq xurban tant li permezz tal-bidliet persuna ma tistax tixrob aktar minn 2 tazzi birra jew inbit jekk tkun sessuq. Allura rrid ikollna sistema tal-liġijiet ta' Malta illi joħolqu d-deterrent kollu neċessarju biex fl-aħħar mill-aħħar persuna li qiegħda ssuq tassigura ruħha li qiegħda ssuq b'mod sigur u hemm is-sigurtà kollha neċessarja fit-triq. Huwa tkellem ukoll dwar l-ħtieġa ta' testijiet tan-nifs għall-arrieda. Policy li titkellem dwar l-introduzzjoni ta' dak li jgħidulhom random breathalyzer tests, jiġifieri li jekk il-pulizija tinnota li inti qed issuq kontravenzjoni tal-liġi jkollha dritt li tagħmillek ukoll test tajjeb biex tara kien tixed issuq taħt l-effett tal-alkoħol. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg saħaq dwar l-importanza ta' deterrenti b'saħħithom fosthom is-sistema ta' punti penali illi waslet biex kważi 190 sewwieq tilfu l-liċenzja tagħhom is-sena l-oħra. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li l-politika li ħareġ il-Gvern għandha tolleranza żero għal adolescenti ta' 17-il sena jew iżgħar u tipprovdi 23 azzjoni fejn jidħol sewqan taħt l-effett tal-alkoħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.